ħafna drabi fl-Evanġelju il-kelma jiġi bin il-bniedem tirreferi kemm għal tmiem id-dinja, dak li aħna sejħulu l-aħħar ġudizzju, u anke l-ġudizzju personali meta jiġi għalija personali fil-misteru tal-mewt. Fiż-żewġ miġijiet tiegħu Ġesu jinsisti fuq l-element tas-sorpriża. Ma tafx eżattament meta. Nafu li żgur, imma meta ma nafux. U din ħaġa tallimilna l-esperjenza. Għaliex inti ikollok nies eżis għalik li tafhom ħbieb tiegħek, membri tal-familja tiegħek, llum qegħdin magħna wara le. U tibda tgħid imma jiena kelli ċans ngħid l-aħħar kelma ta' mħabba, kelli ċans nagħti l-aħħar tan-nieqa, u nibqgħu dejjem dan id-dubju. Li jibqa' magħna, hemm għalfejn nistenna saħda biex nagħmel qrara tajba, tgħidlina notor kuljum u nqer kull ġimgħa, tagħmel sew. Anki għaliex fil-punt tal-mewt jista' jkun tkun waħdek u inti ma jkollokx saċerdot miegħek. Ġesu jikkundanna l-min ħajtu jaħliha fix-xalar. Mhux qed ngħid ma tiddefertix jew ma tistrieħx, imma inti hemm għalfejn taqqar il-proxmu biex minn għalik tgawdi inti. Ikollok kemm ikollok u jkollok kemm ikollok flus u poter, tkun min tixaw għal dejjem. Allura mhux aħjar ngħixu ta' nies biex immutu ta' nies.